Is-sibt filgħodu ma' 300 ruħ fosthom anke l-Moviment Graffiti pparteċipaw f'dimostrazzjoni paċifika fil-Belt Valletta bilan li tinbidel il-liġi dwar il-kannabis f'Malta. Din id-dimostrazzjoni li hija l-ewwel waħda tat-tip tagħha f'pajjiżna ingħatat pubbliċità fuq Facebook fejn 700 persuna qalu li se jattendu għaliha. Għandna din nitolbu għal riforma fil-liġijiet tal-kannabis, naħsbu li hemm bżonn tibdil, hemm bżonn klassifikazzjoni li anke ċerti parlamentari qed jitolbu, hemm bżonn li tiġi dekriminalizzata, anzi dekriminalizzazzjoni kellha ssir 10 snin ilu. Wara li naraw din riforma nibdew ukoll nikkunsidraw legalizzazzjoni. Id-dimostrazzjoni kienet organizzata wara sentenza ta' 11-il sena ħabs li ngħatat lil Daniel Holmes li nstab ħatim il-qrati Maltin li kkultiva u li traffika droga kannabis u li issa qed jappella minnha. Matul din id-dimostrazzjoni Legalize qasmu fuljetti b'informazzjoni dwar il-kannabis. Fihom kienu kwotati żewġ dokumentarji li jgħidu li mhux vera li l-kannabis toqtol iċ-ċelloli tal-moħħ, li mhux veru li t-tipjib tal-kannabis isir vizzju, li mhux veru li jqabbad il-kanċer fil-pulmun, li t-tipjib tal-kannabis biss ma jwassalx għal drogi oħra u li huwa impossibbli li tmut b'overdose tal-kannabis. F'dan il-fuljet ingħataw ċifri ta' kemm imutu nies kull sena bit-tabak, bil-alkoħol, bil-painkillers u bil-kafejna, waqt li ngħad li bil-kannabis ma jmut ħadd. Meta tkun illegali il-kannabis ma sax tirregola, ma sax tintaxxa, id-dealers mhumiex se jistaqsuk għal-ID. Tista' tużaw wkoll bħala mediċina, bħala industrial use se tagħmel il-ħwejjeġ, il-karta, iż-żejt minnha, se tagħmel plastik għall-karozzi, se tagħmel kważi kollox minnha. Ġejt hawnhekk biex niġġieled ta' drittijiet tal-bniedem. Persuna fid-dar tagħha għandha dritt li tagħmel li trid. L-aqwa li ma tweġġax il-ħadd ieħor. Id-dimostrazzjoni li bdiet minn Triq ir-Repubblika intemmet fi Pjazza San George.